Ammont konsiderevoli ta' droga nstabet frejd li sar fuq żewġ proprjetajiet f'Raħal Ġdid. Ir-rejd sar fit-tmiem l-għodwa ta' Sibt u kmini war nofsinhar meta għadd ta' pulizija mir Rapid Intervention Unit tad-Distrett mis-sezzjoni tal-Forensika u mill-iskwadra ta' kontra droga marru fit-triq Melita u fit-triq Santu Baldeska. Fiż-żewġ toroq, ir-rejd sar fi proprjetà li s-sit tagħha u magħruf sew mal-pulizija għal diversi reati li wettaq fil-passat. Fil-fatt Net News insab informat li żewġ proprjetajiet huma ta' Melvin De Bono, magħruf bħala Il-Qus, li ftit ilu kien arrestat wara li allegatament spara fuq it-tfajla tiegħu fl-Isla. L-informazzjoni li għandna tajt ukoll li fiż-żewġ proprjetajiet, residenza u garaxx instabu aktar minn kilogramma droga aktarx kokaina. Barra minn hekk fil-postijiet instabu ukoll ammont konsiderevoli ta' flus kontanti. U mifhum li l-pulizija ilhom diversi jiem isegwu l-passi ta' De Bono sakemm waslu għall-arrest tiegħu wara dawn is-sejbiet.